L-akbar pjazza f'Għawdex, il-pjazza ta' Insielem, sa tiġi riġenerata. Dan tħabbar mill-Ministru għal Għawdex u l-ippjanar Clint Camilleri f'diskussjoni parlamentari dwar l-estimi finanzjarji tal-Ministeru għal Għawdex u l-ippjanar. Il-Ministru Camilleri ħabbar ukoll il-binja eżistenti tal-Qorti ta' Għawdex sa ssir ċentru għat-tmexxija tar-Rabat bħala kapitali tal-kultura 2031. Dwar it-toroq f'Għawdex, il-Ministru Camilleri nnota li l-allokazzjoni sa tiżdied b'25% bħala parti minn dak li sejjaħ programm ambizzjuż imħabbar fil-budget biex jimbnew 100 triq residenzjali ġdida f'Għawdex fit-3 snin li ġejjin. Ħabbar li s-sena d-dieħla sa jibda x-xogħol għal athletic track ta' livell internazzjonali li qal wara l-ftuħ ta' padiljun sportiv u akwatiku sa tkompli ssaħħaħ l-infrastruttura sportiva f'Għawdex. Il-Ministru Camilleri semma wkoll xogħol dwar ir-rabba vapur ta' Għawdex u qal li sa titwaqqaf task force biex il-port tal-Imġar ikun massimizzat. Semma numru ta' investimenti fil-ġonna, spazji ħodor u l-qasam rurali, inkluż ir-restawr ekoloġiku fuq l-olja ta' Ammar li qal mistennijiet lesta matul is-sena d-dieħla. Semma wkoll tiġdid fl-iskejjel primarji f'Ta' Kerċem, iż-Żebbuġ u l-Arb. U għas-sena d-dieħla assigura kalendarju ieħor ta' attivitajiet u konċerti mimli daqs bajda. Dwar l-abbozz li jirregola l-appelli qal li jemmen li l-Gvern jinsab viċin ħafna li joħloq riforma li tant meħtieġa, waqt li dwar l-emendi tal-att prinċipali qal li d-diskussjoni għadha għaddejja biex isir dak li hu sew u li jixraq għal pajjiżna. Fid-diskors tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg qal li Għawdex ma jistħoqlux jibqa' vittma ta' dawk li sejjaħ wediet fierħa. Dr. Borg semma diversi proġetti li qal ilhom imwiegħda ma li s'issa ma ħallew l-ebda frott. Fosthom il-master plans ta' Xlendi u Marsalforn, il-breakwater ta' Marsalforn u l-Mużew ta' Għawdex. Dr. Borg qal li Partit Nazzjonalista fil-Gvern jinvesti f'4 vapuri ġodda u f'vapur ieħor għall-merkanzija u jagħmel riforma fil-port tal-Imġar biex jindirizza l-bżonnijiet tal-lum. Qal li Gvern Nazzjonalista jinvesti fil-GoZo Innovation Hub biex jiġbed leħ kumpaniji dinamiċi li joffru xogħlijiet ta' kwalità lil-Lawċin u jagħmel pjan serju għat-traffiku. Qal ukoll li Gvern Nazzjonalista jagħmel sptar ġdid f'Għawdex u kampus universitarju f'Għawdex kif suppost. Dr. Borg qal ukoll li l-budget ma ndirizzax l-ippjanar b'serjetà waqt li qal li l-Partit Nazzjonalista jemmen fi żvilupp li jimxi jitfit mal-ambjent. Min-naħa tiegħu ix-Shadow Minister għal Għawdex Chris Said qal li l-budget ma ndirizzax iż-żieda fil-popolazzjoni li qalet ittellef ħafna karatteristiċi ta' Għawdex. Dwar il-konnettività qal li Għawdex jixraqlu vapuri moderni u aċċessibbli u li wasal iż-żmien li l-port tal-Imġar jikber. Dwar it-turiżmu wera l-fema li l-art tal-mixta li qal sar l-ikona ta' Għawdex għandu jittieħed mill-Gvern u jkun miżmum tajjeb. Wera l-fema wkoll il-problema ta' droga f'Għawdex qed tiżdied u li l-għajnuna lill-istudenti Għawċin ma żdieditx b'mod proporzjonali ma' kemm żdiedet il-kera f'Malta.